il taġessu ta' l-Messija sarek. Ommu Marija wara li tarset ma' Giuseppi, qabel ma' marru juqodu fl-imkien, saret om bil-ħidma tal spiritu Santu. Zewġa Giuseppi li kien raġel ġust u marriċi xandara u din kullħat, għamil iħsib li ta' bil-mohbi ta' nis. Meta kien għadu jgħat jaħsibha, għanġlu tal-mulej fil-ħolmu għallu. Giuseppi bin David, xejn la tibżatiħu għandek il l-Martek Marija, għax dak li t-nisselfija ġejmi l-Spiritu Santu jisej kolla iben u inti is ġesu għaxu jisalva l-poplu tijaw minn nubitom. Dan kollu ġara biex jisseħ dak li kien għal mulej per profeta meta qal, għara jishebbat nis seru jkolla iben u jisemmuħ Immanuel li bil-sinna jfisser għallamana. mana. Giuseppi meta għam għamil kifurnalu l-anġu tal-mulej u ħalli martu għandu. Għedin f-tġranet il-bot mil-milit u propju xtaqt li f'dal f'tuħ ta' natura nil-taqa ma' James li ovvjament uħob ħafna natura l-animali, n-nis ġviri ovvjement kollu li għalla ħalaq biex neħxu u n U propju il-vanġri tal-lum u għassanna lejn il-festa sabiħa tal-milit u kif ġesu ġi f Jienna fu koll li jinti involut ħafna f-sens ta' volontarijat għanki f-liktar ħagġa nazjonali kbira li s-sifda jizmin. Kif tħossok li jisumet għalla jitolbo, li jisma, nishtiqek li inti għoddim xaħġa li tejn għoddim volontarijat, għoddim il-ħinina tal-oħrajn, mux tmurlura imma imma testendi l-imħabba tijek. Kif tarra xfil fil-miliet, għazħu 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 ta' għazħu għazħu naħseb għazħu ma għazħu naħseb li l għazħu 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 li għazħu fil li Kemm jiena stessu, kemm forsi dawk li ma' esperienza ma' ix ma' jistaw huwa s-soddisfazzjon personali. Iktar mill-i x-xol li jinvolvi, metan ti għed l ħaġa bħal-diko fil-spirtu li tkun fiħ, wahda automatikament daqatt t-matkun jgħad wahda, għed għan għed tim kun jgħad t-għad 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 iktar ma tkun nies l spirtu iktar ħajkun kbir sewa, allura bla ma trid titħol f'ċertu atmosfera li dak il-ħin tinsa għal xi taħdem, fil-verità naħseb it-trikuwa dak ma tinsa l-an prinċipali għal xi xtħal talija. Ma tridx issaqsi, ma tridx issaqsi fis-sens li kif għamel San Giuseppe naħseb kieku waqaf saqsa għaliex biżejjed dik il-kelma għaliex kien jitlef l-spirit ta' kollox, ma naħsibx li kien ikollu s-saxħa. Għawnek t-tħol il-fidi ta' ma' ma' minn jena xilu jamela u jek ta' mela bl-spiritu tajjeb: ir il-reward, il-sodisfazzjon, lebda rigal materjali ma' jkun ma' jkun daqsek, kultant sempliciment bissima ta' tifelli ta' flijent, dik ta' tkun bizzejet għalik. U l kolla tal-miliet, forsi għanki dal-Vangelu tal-lum, jiprofaj poġġi għanki u il-ġmil tal Alla li għetħen għall-umanità, ġifiri xtaqiba il ġesu biex jisalva. Kif tara din inti fil-ħajatijek, speċi il maniera ta' kif il-bnidem għandu bżon ikollu din il-kompassjoni, din il-ħnina biex verament jisalva l-liħor, biex verament jgħin l-liħor. Iva, naħseb, jien naħseb il-bnidem jgħja ħaġa fil-natura tijaw tkun ġo fiħ. Kultant nibżawis li iktar nitilfuwa bl inglisa along the way, ġifiri fit-triq, għaxek inti tħares lejn l-innoċenza tal-ta' meta tkun għedek ta' tfal kolla ma' jħarsux li ċertu għaffajt kif nħarsu li jom maħna l-adulti u tqis li t-tisnen ilu għanka ħna għanna għadna tfal. l li ġri ninsew kif narajina dejjem, naħseb li edha jmek kultant ninsew niftakru fija għal-raġuni li ħajja maġla tal-lum, il-kommerċ, l-ekonomija, il-ħajja kif saret, speċi matħallil nix bizzet jim biex nif unni riflettu. Ovvjament, il-okkazjoni bħal din, il etwellit tal-bambin, uwa liktar moċċar u fattibli u narawħ narawħ fl affarit li nikreja waħda fil-prasepi, li anka u twilet biex ikun bħalna, biex niftakru f'dak iż ta' l-innoċenza pura fejn iktar minn hekk ma jistax ikun is-sentiment li jkollna li tiħor ma jistaxi kun pur iktar minn James jiena naf li ħafna natura, tħob l animali tħob l-ħajja. U jien naħseb fil-ħajja aħna għandna qaddis kbir San Franġisk li kien verament jara li l jekk ħajf f'tant affarijiet fl-asafar fil-natura kollha kif kif tħarisek li għalħajek mod sabiħ ekki, naħseb ġesuġi fil-dinja nki biex jorina kem li teħx iċa ħajġa sabiħa u kem minna natura u l-ħajja iċa ħajġa tajba u e kem għanna bżon nibżu għalija fil-fat semmejt li San Francisk li nistanajdlu kwasi kwasi li idolu tijax nemmen ħafna bil-mod kif San Francisk niħar li l-ħajja nemmen un-narani ħafna min dik l-lenti kifat tajjepinti jina fil-verità in-natura naħseb hija l-ikbar rikal li qatt seta' jkollna. U fl-istess ħin għalkemm jiġib ħafna ferħ, jiġib ħafna il-ferħ meta inti qed u qed tapprezza u qed tiklura għax taħseb li hija xi ħaġa mhix kartolina, miex qed ħares lejha biss u qed tgħid jiġi ġimil, meta tkun fija n-natura, meta tkun int hemm għalb il-siġar, l-annimali, meta tara l-annimali kif jirrijaktjaw lura miegħek. Daw numma kolla affarijiet li jistaw jinħassu mu miex affarijiet li u ma vvintati jew inġarrabom jimbis. in ftiġranet bis il-bot mill milit kelma żajra zaħira li l-dawk li għed jarawna fdal moment Parti l-augurju tija jie għal-festiħinja, naħseb fil-miliet jek nif u daqxajn unħarsu lejn il-prasiepju, għal kem il-prasepi u koll. Forsi naqsu fid-djar tana u għanna ħafna eżempi ta' prasepi madwar Malta li għum bi ħafna. Ma nħarsux bis lejn il-bravura d-ta' daw kinnis li għedin jinterpretaw. Ma nħarsu kol da' wara għara il-sentiment, il l istorja li ġirat, hija dokumentata. U fl-ħar min l-ħar, aħna kolla d li inkunu parti minna, xaħna kattoliċi, allura għalfej manni xinkunu Katolici fil-vera sens tal-kelma u muxġast biex najdu għahna partimentin. Naħseb li tkun partimentim u għasabieħ, ma li tkun temmen u daket tim bħal kualunkwa ħaġa uħra, naxsepp iktar ħagħa sabiħa. Hekku bil-klim sabiħ James, il-kelma li xtaqt għalabi għallum jgħal San Giuseppe u ddim anke il-proposta ta' Alla li dak li se li ġejm l-Ispirtu ta' Alla ġivjim l-Ispirtu Santo mhux beza, mhux jisu inħalaq ġo l-egoizmu tiegħu għala naqra xi Le, emmen falla, emmen fil-ħajja ta' Kristu u emmen fil-vokazzjoni tiegħu. U naħseb hija l-ħajja tagħna wkoll fil-vokazzjoni tagħna li ġejja mill-ħajja ta' Alla u mhux nibżgħu imma b'ħafna kuraġġ inħarsu l qoddim